Bejn l-2021 u l-aħħar ta' Awwissu li għadda, ġew deportati 5481 barrani li kienu qed jgħixu f'Malta b'mod irregolari jew kisru l-liġi. Dan ifisser li kien hemm medja ta' ftit inqas minn 130 persuna li ta' kull xahar f'dan il-perjodu tkeċċew minn pajjiżna, waqt li din is-sena jidher li l-ammonti qed ikomplu jiżdiedu. Dan joħroġ minn tweġiba li tal-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri waqt li fis-seduta parlamentari ta' tlieta wieġeb lid-deputata Laburista Davina Sammuthili. Mid-dettalji li ta' joħroġ li 2298 persuna ntbagħtu fil-pajjiż tal-oriġini tagħhom, kemm f'każi ta' deportazzjoni diretta jew ritorn volontarju assistit. Fl-istess perjodu, 3183 immigranti irregolari ieħor ġew trasferiti lejn stati oħrajn fl-Unjoni Ewropea bħala parti mill-mekkaniżmu ta' kooperazzjoni fil-kontinent. Waqt li l-aktar snin li raw deportazzjonijiet kienu l-2023 u s-sena l-oħra, b'1377 u 1424 persuna rispettivament, fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena kienu diġà ġew deportati 1144 persuna. Ir-raġunijiet wara n-numri tad-deportazzjonijiet kienu varji, inkluż għax il-persuni ma jkunux eliġibbli għall-ażil u dawk li jaslu mingħajr dokumenti validi. Dan ukoll jinkludu lil dawk li jażlu li jitilqu minn fostna b'mod volontarju. L-individwi involuti kienu ġejjin minn diversi pajjiżi fosthom il-Bangladesh, l-Indja, il-Pakistan, il-Kolumbja, l-Albanija, l-Eġittu, is-Serbja, il-Mali, il-Gambja, in-Niġerja, iċ-Ċad u s-Senegal. Il-Ministru Camilleri tenna li l-awtoritajiet qed ikomplu jaħdmu biex jiżguraw li l-liġijiet tal-immigrazzjoni jiġu rispettati u l-ordni pubbliku jiġi protett.